Id-diżinjatur Malti Awstraljan Jason Grech frisk minn żjara f'pajjiżna fuq stedina biex jesebixxi waqt il-Malta Fashion Week irritorna lura lejn l-Awstralja fejn nieda l-kollezzjoni ġdida tiegħu ispirata minn Malta. F'pajjiżna Grech kien ġie flimkien mommu Ġemma ta' 86 sena biex ta' sorpriża kif ma kienx taf li bina se jesebixxi fil-pajjiż li tant żammet tal-qalba. Waqt li kienu hawn Grech esebixxa wkoll libsa bl-arma tal-bagri li ma libsa ta' b'donazzjoni lill-istess gażin. F'kuntatt ma' dan is-sid Grech iddikjara hekk: ġejt f'Malta x'kont naf kemm kienet tfisser għal ommi, imma kien hawn li kelli konnessjoni qawwija mal-istorja, in-nies u l-pajjiż innifsu. Kienet xi ħaġa li ma stennejtx, imma l-impressjonatni. Waqt li kienu f'pajjiżna, Net News kien tkellem kemm ma' Jason kif ukoll ommu Ġemma fejn it-tnejn tkellmu b'imħabba dwar pajjiżna. Motto is special, my family's Maltese, we always talk Maltese at home. Jiena tal-Bagri, jiena nħobb il-Santa Lila, jiena meta jkolli xi parti. Per eżempju, nagħlaq żmieni jew jagħlaq żmieni r-raġel tiegħu, titterhom iddaqqu l-marċi ta' missieri. L-għattin tal-borob kollha mafġin għax kulħadd idoq bija. Il-kollezzjoni 1819 ta' Grech imnedija waqt il-Melbourne Fashion Week tiffoka b'mod speċjali fuq il-Konkatedral ta' San Juan u kienet esebita fil-Melbourne Town Hall. Jispikkaw ukoll is-salib ta' Malta, l-iskorpjun li wieħed isib fuq l-arma tal-familja Grech u l-kuluri vibranti u dekorazzjonijiet li wieħed isib fil-Konkatedral.